Dawk li jpoġġu l-interess taċ-ċittadin fiċ-ċentru ma jistgħux biss jaħdmu l-għoli tal-ħajja tal-poplu fuq tkabbir tal-GDP. Ekstqal l-editorjal ta' Times of Malta li fl-edizzjoni ta' 2 iffoka fuq tkabbir ekonomiku. L-editorjal jirreferi għall-attività tal-EY fejn l-editur tal-Financial Times għall-Afrika, David Pilling, argumenta b'mod konvinċenti li tkabbir ekonomiku nkun importanti għal ħajja tan-nies jekk jagħtihom dak li jridu bħal ħajja itwal u aktar b'saħħitha, faċilitajiet pubbliċi aħjar u arja aktar nadifa. L-istatistiċi tal-GDP għalkemm impressjonanti jistgħu jfissru ftit lin-nies għax huma ma jkollhomx titjib fil-livell tal-għajxin tagħhom. Pilling għal ċaru tont li kultant dan it-tkabbir jaf joħloq delużjoni li mbagħad lanqas il-gvern ma jkun konxju bid-distinzjoni bejn il-ġid u l-ħajja aħjar. U infatti kien saqsa jekk l-ammont ta' dħul fil-pagi tal-familji Maltin huwiex jikber b'mod sinifikanti bħalmu jikber il-GDP. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija kien tkellem b'mod ċar u konkret fir-replika tal-Budget 2019 fejn sostna dan l-istess messaġġ li ħafna issa qed jgħidu u jħossu. Ħafna qed iħossu li l-miżuri tal-budget mhumiex biżżejjed biex jgħinuhom ilaħqu mal-ħajja li qed tola fl-iktar affarijiet essenzjali ta' kuljum, il-ħobs, il-ħalib, il-prodotti iġeniċi, id-diesel, il-petrol u ħafna oħrajn. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija kien tkellem b'mod ċar u konkret fir-replika tal-Budget 2019 fejn sostna dan l-istess messaġġ li ħafna issa qed jgħidu u jħossu. L-editorjal tat-Times għalaq bil-istqal ir-retorika tan-numru suppost niżel tħassib dwar jekk vera l-qlieħ tagħhom jirriflettix il-benesseri it-tkabbir ekonomiku li ħafna isemmu.